Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Brian tal-li l-għajt l-istadina tiegħi. Xiti li daqxie dwarek. Mela jena Brian Borch minn ħal-Ormi, jgħidu l-festi, u dalla għamilu miegħi mill-primarja, għax dilettantu hekk, u nħobb il-festi. Bħalissa noqgħod is-Siġġiewi, ħafna minn nies li jafuni mis-Siġġiewi iktar minn ħal-Ormi. Dak bażikament. X'esperjenzi kellek hekk Brian? Mela, l-iktar waħda li baqgħet f'moħħi darba minnhom kien qiegħed ħaġar aim, kont naħdem hemmhekk security, u jien kafe ma tantx nieħu, ma fl-4 ta' filgħodu eżatt ġieni l-update illi nieħu bela kafe. U kien qiegħed fil-kamra illi qabel kien tidħol minn hemm taqta' l-biljetti u tista' żżur ħaġar aim u l-imnajdra. Qabel ma rranġaw issa. Ejwa, għax issa naħseb taqtagħhom minn dak il-bini li bnew ġdejd. Imma qabel u jalla jekk ma dix hemm dik il-kamra, kienet kamra provizorja bil-injam. U fuq in-naħa tal-lemin kien hemm vejt tiela minn mal-art u wara kien hemm kamra. Issa, kien hemm is-siġra qiegħda u l-floodlight qiegħda bejn is-siġra u l-kamra u l-kamra wara l-floodlight. Mela x'in kont qiegħed nimla l-ilma biex nagħmel il-kitla. Bdejt inħares hekk it-tempju mhix hawnhom minn taħt il-lajn nara xi ħaġa mhix normali. Qisu dell. Inħares lejn il-kamra u nara dell ċar spjegat kristall. Bniedem bil-wieqfa b'saqajna miftuħin u bidejh rilassati hekk. Bqajt iċċassat leħ, da ma ċċaqlax, sakemm kont qiegħed inħares leħ ma ċċaqlax. U moħħi beda jgħid imma x'qed nara. Imma da mhux id-del tas-siġra, għax id-del tas-siġra tsokk jiġi qabel Ġifieri id-del kien definit. Id-del kien ċar kristall. Hawnhekk iswed u hawn abjad. Jekk, għata bniedem. Eżatt. U ma smajtx ħsejjes jew xejn. Xejn. La safar u dak il-ħin fl-4 ta' filgħodu it-traffic ikun għadu ma bediex il-karozzi hekk. Xejn. Kwiet taqtaw b'sikkejna. Jien bqajt iċċassaq friżajt dak il-ħin. Inħares lejn d-del tal-persuna. U moħħi qed jirreġistra ma x'qed tara imma jista' jkun li hemm bniedem, il-bniedem mhux narah da. U kif moħħi għalli jisma da mhux naturali li qed tara, dak il-ħin bad dort oħrab niġri ġol kamra. ċempilt is-soldati ovvjament għax il-protokolli qed li jekk tara xi ħadd ġewwa mill-fens iċċempel is-soldati u malli ġew qalu li xrajt ittelhom jirrajt del u telgħu insomma telgħu fuq il-bejt fetħu l-kamra daħlu ġo s-siġra, telgħu ġo s-siġra xelwa minn kull imkien u ma sabu xejn. Issa jien niftakar, id-data bil-ħin bis-sena f'kollox. Jien naħseb, għax wara mbagħad tibda taħseb x'rajt. X'jista' jkun, no? Għax da wara li tħallġol kamra. Eżatt, wara li tħallġol kamra warġajt ħarist. Wara li tħallt fejn kont. U warġajt ħarist lejn il-kamra ma rajt xejn. Jekk jiġifieri sparixxa pum, bla ħsejjes, bla xejn. Xejn, bla ħsejjes xejn. Issa jiena battu ġrejt u tħallġu l-kamra u batt inċempel, u mbaħħarist u ma rajtx, ġifieri da kellu ċans jitlaq. Imma sakemm domt neċċassa leħ, da ma ċċaqlax.
Fenomenu stramp, ħafna. U bdejt nfittex fuq u ma rajtx eżatt dak illi rajt jien. U bdejt naħseb, ma dax jista' jkun, jista' jkun time travel, per eżempju. Hemm diversi leġendi dwar ħaġarqim. Fimni ħaġarqim post bħal dak qatt ma rajt xejn, ġifieri u kont indur hemmhekk għax kont inkun bil-lejl hemmhekk naħseb l-iktar post illi kont kuntent kważi. Ta' sħana u hekk għax dak iż-żmien ma kellux tenda meta qed ngħid jien. Imma bil-lejl hekk il-paċi li jkun hemm u l-kwiet u żbuħija. Qatt ma rajt xejn fis-sema, Le, qatt ma rajt xejn. U kont inkun l-imnajdra kważi l-imnajdra isbaħ minn ħaġarqim. Issa fuq dil-biċċa xogħol xi kultant jidħol li f'moħħi li jista' jkun time travel, pereżempju. Ngħidu jew jien, jew inkella xi ħadd li jkun sama dell-istorja u jkun jaf id-data eżatt. Jew xi ħadd mit-tfal tiegħi jew mit-tfal ta' tfal, jgħidu ħammur naraw il-Bużnannu kif kien meta kien żgħir tejpo. Tipprova tagħmel sens mill-ħaġa. Darba minnhom kont qed nara Harry Potter, hemm xena kważi kif qed ngħidlek jien. Ma nafx fl-ima wieħed mis-serja, hemm xena darba minnhom ikun ħajmut. U mbagħad imur naqra lura fi żmien u jexel dawl qawwi u hu iħares lejn fejn kien u jara ċerf jiddi. Ma rajtux da. Di qiegħda film f'Harry Potter, ma nafx eżatt issa qed tiġini f'moħħi. Ma nafx eżatt li ma u fix-xejn għax kieku ngħidlek. Imma jħares u jara id-dawl li kien għamelu taf kif kien jagħmel bil-bakketta lumen xi ħaġa. M'għandix idea. Bid-dawl li kien għamel ħares u jara forma ta' ċerf. Jiddi. Issa jien rajt forma ta' bniedem iswed, imdallam. Dell, letteralment. Forsi kien xi ħaġa interdimensjonali. Mhux bil-fors. Xi ħaġa żgur. Mhux ta' dimensjoni, allura kien jidher bħala dell. Eżatt. Tipprova tagħmel sens tal-ħaġa. Fid-dimensjoni tagħna ma jkunx jidher daqshekk ċar. Darba oħra qed niftakar kien qed naraw xara bank. U kien hemm Elenja li tippreżenta fuq radio u l-Bay Radio minn għalija. U Peppi staqsija għalli anti xi darba kellek esperjenza tal-paranormal, għaltlu darba minnhom konna ħadding li ħdejn il-kappella tal-Madaljena. Għaltlu bdejna neħdu r-ritratti. Għaltlu meta morna d-dar u bdejt inqallef fir-ritratti li bdejt nieħu, ħadet ritratt tal-kappella. Il-kappella kienet mixawla bil-floodlights u dal-bniedem saqaħ miftuħ, bħal ma rajt jien, saqaħ ħarira miftuħin, idejħ maqtuħem imma ġismu għedin hekk, u kienna għedin jienu l-mara. Għettela dak rajt. Fil-ritrat ma ġiex ċar, jider bniedem sawa, imma jider bniedem isu bej dawlu. Ġifri hemm ir-ritrat f'ta' xaraba? Hemm ir-ritrat, tejba. Nsibu fl-arkivi? Battulek x'ismu. L-asti nerġa' nfittxu, x'tant kemm jidħlu messaġġi tal-aħħar. Mela, Brian, xtaqt insaqsik jekk kellek xi esperjenzi oħra. Darba oħra kont ġo post ħadding li l-istess kont security. Malli tħal ġo dal-post hekk qed tillallu xi dwejjaqgħu, hekk isu kien hemm l-arja tqejla. U ħadd il-handover u kellex għalli hawnhekk isu kull siegħa dur dawra li jkun kollox sew il-post kien vojt. Imma da jien poġġejt bil-qiegħda fuq is-sufan dari mal-ħajt għax kelli feeling hekk, sensazzjoni li qiegħed xi ħadd qiegħed jarani. Jew xi ħadd qiegħed ħdejja. U tant kemm kont skondu li dak il-ħin ċempilt il-missieri, qedlu ismetlu jefdot tal-post. Qedlu tof xi ħaġa fuqu. Għalli hemmhekk għalli darba minnhom kien hemm watchman. Għalli għajtowlu minn barra, għalli u taħġu xtieri u ħalleħ tal-post. Astja. Ġifieri ħassejt kif naqbad ngħidlek skomdu qabel ma kont taf l-istorja. Da eżatt. Ma kontx naf illi hemmhekk kienu qatlu bniedem. U ħassejt jien naf bħala xi ħaġa ħdejk jiġifieri jew hekk. Ejsu hemm xi ħadd miegħi. Imma da xi ħadd mhux komdu bija, hemmhekk ħassejt skomdita u dwejja kbar. Sul post ma ridekx. Eżatt.
Ma smajt xej, ta' u ma ħassejt, għalla ħares ħassejt, għax tant kem konti jett, konti għalet, li malli kont nara ġaħġa, kint nisparixxi. U x'esperjenzajt iżjed hekk? Darboħra kont noqgħod f'post u kelli attività ma' sħabi għax kont għamil ċiżmin il-konvent u kien hemm prima messa ta' ħabib tiegħi u wara kellhom iwasluni fej kelli noqgħod. Insomma wasluni għedtilhom uqgħodu naqraw għax qiegħed waħdi, għedtilhom ħanidħol nara dik il-lessew jien. Malli tħalt, sebt il-post mux mixaw, imma ejsu hemm xaħat. U xħen tħalt hekk, xaħat ċel il-kurutur. Uħsibtom daħlu warajja xaħna kienna niċċajta u hekk. Uħsibtom daħal xaħat warajja u xiel. Imma xaħaris lej fejn l-switch ma nara l-ħadd. U dak il-ħin, ftit qabel ċempel il-telefon, uqbattu. Ma nstama xej. Xejn. U wara kif poġġejt il-telefon nixtel id-dawl. Imma fuq il-telefon kien hemm pip jekk xi sinjal. Le. Xej. U ħsibtom ċemplu minn barra u mbagħad daħal xi ħadd ieħor wara jew xel id-dawl. Imma malli inxtel id-dawl u ħarist u rajt il-lemem ħadd ħrixt niġri u nsejbhom kellha ġolvan. Imma tant kien ħrixt niġri mal-ewwel li da ma jistax ikun. Xaħat daħal minn ġolvan nala il-bieba. Kem damet ġo moħħok wara? Le damet, ta' Dom taħseb fuqa. Mela, tant kem dom taħseb fuqa li jettilom isma stennewni, għax minna għawnek mux ħanorqot, jettilom ġej norqot il-konvent ma'kem. Kem dom il-konvent, brej? Għamilt 2 u nofs. Aha, 2 u nofs. U xġalek ma bqajċ? Mela, l-ewel ħanajt il-għala kont ħalt il-konventi. Mela jemma ta' kont zaħir, tafin, dajem jajdu l-ek xtixtiq s-sir u xtaħseb li ħassir u ekku minn jajdilom tabib u minn jajdilom ners u minn jajdilom. Jgħat ma kellif moħħi li kelli nsir xaħġa, minn du kont zaħir. Minn du kont zaħir dajem niftakarni l-ettin il-ħajja. Tipo, nejx il-moment, un-bat, mux għada naraw. U tkun zaħir daqsek u niftakar ħafna, minn du konzer kelli memorja, niftakar per eżempju darba ta' sena u xaħrejn, il-għala bat nibki. Astja? Għax daħluni bil-kirkara Santa Teresa, emmekem fi żmien il-miliet, jamlu prosepju life size, daħluni fej il-grotta fej il-bambi biex jaħdu l-ritrat. U jien niftakarni ċara, hekk qed nara l-ambjent ġdejt il-dama l-art, il-naċ, baby bħali, ma mux jitċaqlaq il-Madonna. Qed inħares lejhom u narhom ixejru. Bdew ixejru li biex jiġbdu l-attenzjoni biex inħares lejhom ħalli jieħdu r-ritratt. Jien ħsibthom sejrin. Allura għamilt ruħi komdu la daw sejrin u ħares il-fuq kif inħares il-fuq hekk isu dil-lampa. Kien hemm San Giuseppe, ħares l-isfel u kellu wiċċu mikraħ ta' jekk għadhom jarmuh għax innu ma nidħol Santa Teresa, morru wara da San Giuseppe. Miskin. Kif rajtu tbellaħ, daħi ħalluni ma da u ħares lejhom missier u narhom it-tnejn xejru bdejt nibki. Imma beki, f'dan it-traġ ġejtek. Mbab għajt nibki sakemm erġajt rajt il-madum taħti, ġifieri ħarġuni minn fej il-grotta, minn ġo grotta u ħarġuni ġo knisja. Għaxek ħassejt li ħammur magħhom ħadu r-ritratt. Imma inti tħalt bil-fidi li Alla, u xek. Ja, ara, jena mbagħad. U għadek ġifieri imma kif kontek temmen. Ejju. Le, jien nemmen f'Ġesu għaw mmur il-qoddies mhux kuljum ma da. Għaxina nsiba stramba, fimt? Per eżempju, meta kont żgħir jiena sa dawk l-10 snin kont għadni hekk. Wara dawk l-10 snin nbidlet totalment ħajti. Ġifieri ma bqajtx ngħid isma' mallan. Ma bqajtx nemmen f'Ġesu, ma bqajt nemmen f'xejn kważi. Għaxina dil-ħaġa tittibla l-ostja daħħa jgħaddi minn ġol l-intestinu jisawilek kollox jien naf jew qed tittella points għal-ġenna jew jien naf għandi mmur nikxef sormi mal-qassis x'għamiltu ma għamilx jiena. Fimt dawk l-affarijiet narahom vera strambi. U jekk kieku kien hemm Alla ħajsi ma kien ħin kollu.
kif jgħidu huma. Jiena għalija ma nafx ma l-oġġett diġà ma tam kif inni maquda l-istorja ma tagħmilx xejn sens għalija il-daw id-dnub li titweled bih, mela l-dnub perpetwu, kif jista' jkun perpetwu, mela jekk jiena jien naf kif biċċa ċikkulata ta' xi ħadd, allura bni għandu jsofri l-istess dnub. Le. Għax jiena dawk l-affarijiet għalija ma jagħmlu xejn sens, fim? Le, fimni. Anki, inti dilettant tal-festi, u ma redekx tuħu għalik. Le, mux għalek. Ma ġiġa qed tikser komandament. Tal-vari. Tal-vari? Għaw, minni ħajuħada kontrija, ta' ma naħna tħaddidna, fimt? Il-punta di vista tiegħi jekk vera ħatimxi ma' regoli. Il-tal-vari diġa miksura. Immu jgħidlek biex ma tqimomx il-vari. Jena tagħmel ċelebrazzjoni tqimhom. Automatikament. Maħna ċelebrazzjoni mhux għal-vara. Għal-qas mill-punta di vista tiegħi, ara ħanejdlek. Mela ħanibdew id-dnub tan-nisel, per eżempju. Id-dnub tan-nisel dak id-dnub tas-supervja ta' Adam li għax Alla qallu per eżempju tuħux minn dik is-siġra. Mhux għax kiel it-tuffieħa, seta ma kienx hemm tuffieħa. Ma s-siġra x'kienet? Is-siġra u ħafna minn jgħid li kienet ħafna affarijiet li kienet żgur li Alla qallu tagħmel x'hekk. Bħal meta jkollok it-tfal tgħidlu isma' l-pjanu tmissux. Allura da l-ewwel ħaġa li ħajamel ħajmiss il-pjanu. True story. Tifla ngħidha titlax fuq il-bank, issibha fuq il-bank. Eżatt, le anke jien it-tfal tiegħi l-istess tgħidilhom isma', tgħidilhom issa qogħdu kwieti. U malli tgħidilhom qogħdu kwieti. Inso. Da Alla għamel l-istess ma' Adam. Alla għamel l-istess ma' Adam u Adam is-supervja u għamel bil-kontra. Imma id-dnub li baqa' jintered, għax jisu tebba l-umanità bid-dnub tiegħu. Tant illi ġie Kristu biex isewwi l-affarijiet. Kristu għalhekk mit fuq is-salib. Imma jekk ngħidu li fuq pjaneti oħra hemm ħajja. Sewwa, mela Kristu jrid jissallab ġo kull pjaneta li hemm hemmhekk biex isalvahom da. Letteralment ma nafx. Nemmen li hemm ħajjet oħra għax da. L-univers bħalma ġiel qalu fuq il-podcast tiegħek. L-univers tant kemm hu kbir li huwa impossibbli li aħna biss possibbli, eżattament. Impossibbli. U di kont ngħidha minn dejjem ta' ġifieri li mhux jista' jkun hemm żgur forom ta' ħajjet oħra. Hemm ċertu affarijiet fil-Knisja li ma naqbilx magħhom. Ibda biex fin-1933 daw issieħbu ma' partit faxxista u nazzista għax ħasbu li kienu ħajżommu ir-reliġjon meta ma kienx assolutament xejn minnu dan, femta? Allura inti meta għandek il-fajs minn 1933 sa 1945 ma tistax taċċedi għalihom tal-Vatikan. Apparti minn hekk hemm il-Jufo del-Duce mela dawk kienu ġa jafu bl-aljeni jużamuh mistur. Fimt? Issa jena meta nistidden qassisa u hekk ma jiġix jisma' nitkellmu bħal mod ta' kif qed nitkellmu jiena u inti. Anzi jgħidulek qed tgħid l-ereżijiet. Allura jekk jien għandi idea qed ngħid l-ereżijiet, dik il-problema li għandi jiena. Le, skonx tifhem b'ereżija, pereżempju. Inti tista' tesprimi il-dak tiegħek, anzi. Inti dawk huma l-esperjenzi tiegħek huma ħsibijiet tiegħek, ovvjament li tittejhom bħalma jien ngħid tiegħi. Issa jien fuq nista' nitkellem, pereżempju di tal-pjaneti oħra u hekk ma nafx xi wieġbek fuqha, jista' jkun li Adam tal-pjaneta l-oħra qatt ma kien minn dik is-siġra. Astja. Jista' jkun hemm tajba, punto di vista tajba. Jista' jkun hemm realtajiet differenti għal kollox differenti, fimt? Għax inti aħna qed ngħixu r-realtà tagħna bl-istorja tagħna, bil-familji tagħna minn fejn ġejjin. U forsi ma bulin differenti minna. Jista' jkun hemm anke dinja parallela bħalna, imma jkun hemm farka differenti. Jista' jkun metlek jista' jkun li Adam ma kienx minn dik is-siġra, ara kif biddel
il-perspettiva ta' dik id-dinja. Eżattament. Issa, jiena nemmen illi Kristu ġi fid-dinja minħabba id-dnub ta' Adam l-ewwel net. Illa għaliex Adam bid-dnub tiegħu kisirna minn ma' Alla. Fil-Ġenesi hemm illi Alla kien jimxi ma' Adam u ma' Eva, kien jimxi magħhom jiddiskutu isna qed nitkellmu jien u int. Imma malli daħal id-dnub fin-nofs, issa kelli t-tuffieħa għamel x'għamel. Daħal fuq xi computer tal-Apple. Xi ħaġa għamel. Malli għamel dik il-ħaġa, waqgħet barrier qisu. U Alla nqata' minn mal-bniedem. Inqata'. Ma baqax nistgħu nitkellmu Alla Palma kif qed nitkellmu jien u int. Qisu Alla ġie f'dimensjoni oħra. Ħassja. Issa dejjem kif nifhimha jien. Le, anzi, t-tini spiegazzjonijiet li per eżempju nishtaqt li xaħat mill-Kurja jew mill-Knisja jiġi qed jifhemni dal-affarijiet. Fim? Issa, ħabba li dak il-kontatt inqata', irrid isir xi ħaġa, anke per eżempju darba minnhom staqsejt il xi ħadd fuq is-seħħta. Qedlu isma' temmen bis-seħħta qallek ejwa. Jiena li nemmen bis-seħħta hija li jekk inti ma tkunx fil-grazzja t'Alla, ma tkunx fil-grazzja t'Alla ġifieri jenna fjek tkun għamil xi ħaġa ħażina għalli. Ara da jien kif nemmen jien, Alla dejjem qiegħed lest biex malli l-bniedem ikun irid, Alla jidħol fil-ħajja ta' dak li jkun. Issa, malli l-bniedem jażel id-dnub. Ejso jaqa' ħajt diviżorju u inti ma tibqax f'kuntatt ma'Alla, tipo. Issa, jekk inti tkun qed tgħix fid-dnub u ma tkunx qiegħed f'relazzjoni ma'Alla, Alla ma jistax jipproteġik ejja ngħidu s-seħħta u l-affarijiet ħżiena u koroħ li hemm madwarek. Allura jibdew tgħid tisma' strina kemm qed jiġru li affarijiet u da mhux qed ngħidlek li jien għandi xi ħajja perfetta jew jien qatt ma nidneb ta' ġifieri. Il-ħajja kollha sofferenza. Ekku, il-ħajja nżulu tlajja ngħid jien. Dejjem nżul, iktar nżul. Nżulu tlajja. Issa, jekk inti ma tkunx qiegħed isek fil-protezzjoni t'Alla bil-fors ħajtlu forzi ħżiena u hekk ħajamlu bik li jridu. Issa mhux dejjem jiġri hekk, aħna fil-Bibja hemm l-istorja ta' Ġobb. Issa l-istorja ta' Ġobb, tant kemm kien bniedem paċenzjuż u hekk li qisu x-xitan għamel imħatra malla, għallu ħanidħol jien fil-ħajja tiegħu. Għallu nagħmlu killex diffiċli u noħodlu killex u da u naraw x'jiġri. U da baqa' paċenzjuż u fidillejn Alla għalkemm irrabja malla. Mexie? Għallu għalet jiġri li dak illu meta jgħat ma' milċej ħażin. Jien miġġielet miegħu qiegħed għax ma jaħdimx bil-fair play. Le, għandek kull dritt. Daqs kemm kien hawn qaddisejn illi l-Knisja għamlethom qaddisejn, mhux għax. Imma l-Knisja tgħidlek isma' imxi fuq l-eżempju ta' da għandu ħajja eżemplari, fimt? L-aħjar eżempju li tista' timxi fuq ta' Kristu. Imma ejja ngħidu li Kristu kien tajjeb sewwa u ħalla impatt kbir. Però kien bniedem normali bħalna. Fil-Bibja ma jgħid imkien li hu li ben Alla, nifisser li hu li ben Alla x'aħna kollha u li Alla. Fimx li ngħidlek. Nhar il-ħadd stess. Tkellem Alla meta kien fuq it-Tabor u fuq il-mond għamel trasfużjoni. Għamel trasfigurazzjoni. Trasfigurazzjoni inti xi tifhem meta Pietru ra l-Elija u l-Mose. Dak kif kien jaf kif jidher Elija u kif kien jaf kif kien jidher Mose. Il-fenomenu ħajinterpreta dak li trid tara inti dejjem. Imma dak kien hemm tlieta raw l-istess ħaġa. Fej kienu jafhom kellhom il-Facebook dak iż-żmien. Le, imma jekk Mose jew kellhom xi ritrat fuq u bħalma nallu dum Viktor Grek kara nista' ngħid dum Viktor Grek. Allura li tara l-wiċċ tenduna. Jew da dum Karm, fimt? Eżatt, le, għandek punt, imma mbagħad hemm ieħor. Jekk jidherlek bniedem xi ieħor kollu ġiex tavluni bil-kwandamenti. Hemm fejn taf fihom dak forsi power source. Forsi power source u raħħom tavluni, ma jafx x'inhu tavluni, forsi kellu xi bit kieku jien amur b'tablet jkun jisu mhux tavluna. Ejwa. Imma dak kellu xi ħaġa teknoloġija. Kellu xi ħaġa xjuri li hu Mose u li ieħor kellu xi ħaġa xjuri. Issa tinsiex li Mose u Elija fil-Bibja kien ma jgħidlek illi mietu.
Mose tela s-sema f'karru tan-nar. Elija tela s-sema f'karru tan-nar. Mettej dan stess. Iva. Enti tgħid li UFOs u hekk. Karru tan-nar. X'għandna jagħmel in-nar Space Shuttle. Le, tifo kif ħajjispjegawh. Jista' jkun li tela. Karru, dak il-mezz kellhom dak iż-żmien. Bħal meta wieħed mill-profeti wkoll jiddeskrivi roti jduru ġo xulxin. Eżekjel. Hemm ħafna li jispjegu li mhux qegħdin fil-Bibja. U anke hemm dak il-podcast interessanti, jirrajtu ħafna interessanti ta' u għajja x'ismu. Bdejtu titkellmu ta' Salvo Mallija. Mhux kulħadd ħadu. Jirrajtu interessanti għax ifhimni, da bħal metlek, bednu b'ta' Adam, ir-realtà tal-lan qatat mill-bniedem. Issa, Alla kif ħajjispjega l-affarijiet li l-bniedem biex jifmu? Naħseb jiena kien ikun diffiċli biex tgħidlu l-bniedem isma' inti qed ġo vivarium kbir u inti esperiment u naraw kif ħaj tiżvolġi l-istorja. Dik hemm x'jismu tal-Anunnaki u hekk. Imma insa l-Anunnaki meħudin minn storja. Li ħadd ma jaf eżatt x'kien hemm miktub. Però jindika li daw ġew ħadmuna u ġejna maġunin, fimt? Fuq id-dera tagħhom imma mill-lider kienu ikbar minna. U daw isna l-esperiment tagħhom aħna. U ġifieri Alla kif ħajfhem li l-bniedem li aħna fimni. Ejja ngħidu li hemm Alla. Sewa. U da Alla mhux l-Alla konvenzjonali kif nafuh aħna. Imma jkun bħal dak il-bniedem li programma logħba tal-computer jew tal-PlayStation. Jiġifieri daqs li kieku qegħdin ngħixu ġo virtual reality, jekk hemm Alla. U dir-realtà xorta fiha l-iżbalji. Għax kieku ma kienx hemm żbalji bħal speċi kif naqbad ngħidlek. Nies ma jmutux, ma jkunx hawn mart. Kun kollox in harmony. Tinsiex illi bħalma ħnerġgħu niġu għall Adam. Meħħabba dik l-azzjoni ta' Adam daħlet il-mewt, daħlet id-dbatija. Inti fil-Bibja miktub illi qabel ma dimbu waqas ħwejjeġ ma kienu jilbsu. Mhux hekk, għax ħadd ma kellu minn xi jistħi, fim? Jew jien naf daħal il-kunċett tal-podur u sabaħu dalam. Hemm iktar naraħħa bħala storja kif taqbad allegorija milli jista' jkun l-istorja ta' dam. Jista' jkun. Imma ħna ngħidu. Jekk ħadd tagħmel interbreed ġaħażi, min fejn ġew it-tfal l-oħra. Min fejn ġew ver. Qabel x'isimha Eva kien hemm oħra. Lilith. Hemm ħafna stejjer. Le, hemm ħafna stejjer. Imma ejja ngħidu li Adam deneb sewwa. Wara d-dnub daħlu id-batija u daw l-affarijiet infatti meta Alla keċċihom mill-ġnien. L-raġel qallu inti biex tgħix biex tibda tgħix tittaħdem. You have to earn your living. Mhux hekk. U l-mara għallila biex twellet ħajkollok uġieħ kbir. Ħatwellet fl-uġieħ ġifieri qabel ma kienx hemm il-kunċett ta' tbatija, għalhekk meta inti qed li jekk jistax ikun hemm realtajiet oħra qedlek forsi Adam ma kienx ittuffiha. Għax imbagħad tara kemm jista' jkun li f'din realtà m'hemmx batija. Jista' jkun li f'dik ir-realtà m'hemmx nibeda u l-affarijiet ħsiena li tista' semmi kollek illex. Għalhekk qedlek fiha l-iżbalji dir-realtà. Appuntu għax ġiet imtabba. Għalhekk kulħadd jitwieled bid-dnub kif nemmen jiena, kif tgħallem il-Knisja, tipo. Għax b'dak id-dnub tabba ilta warah kollha. Issa Ġesu għalhekk nemmen li ġi fid-dinja biex jerġa' Ejsu jagħmel dak il-link tal-bniedem ma' Alla. Jgħidu ma nafx jekk temmenx fil-ġenna u l-infernu hekk jien nemmen. Nemmen xi ħaġa oħra. Jista' ma jkunx hemm, imma l-inqas ngħidx tħajja sura ta' nies. Pereżempju jien ngħidu mmut. Jien nemmen nerġgħu niġu ġdod l-infern. Xaw jgħid l-infern. Qudiem il-forn. Inti? Jien ukoll fejn naħdem għandna naqas ħana wkoll.
Għaw ħafna stejjer li jgħidu li xismu per eżempju l-axar darba rajt storja ta' marat illi t-tifel tagħha minn mindu kien żgħir kien iffissat fuq l-ajruplani u kien jibżajja Roma għaddejjin u mbagħad beda jgħidilhom issa għandu 7 snin. Indikalhom. Beda jgħidilhom u l-affarijiet kollox eżatt ta' xi ħadd illi kien f'tan 9/11 hawn ġo Torri u kif miet. U ma qalu sabu l-identità tal-bniedem li ju, qalet ma ngħidx minnu ħabba l-privatezza tal-familja tagħhom illi m'għandhom xejn jaqsmu magħhom għalkemm da twieled l-Amerika fi stati ieħor. Imma huma m'għandhom xejn jaqsmu mal-familja. Storja oħra ta' wieħed tifel li kien joħlom li kien pilot u qalilhom eżatt fi. Mit fil-gwerra. Mit fil-gwerra, ġifieri. Dik rajta wkoll. Hemm ħafna stejjer. Ifhimni jien jaġbuni ċertu stejjer u tibda tara tgħid pereżempju ejjeniħu minni, jien per eżempju. Jiena fil-familja tiegħi ħadd modellettant tal-festi. Jien iffissat kbir. Kell missieri kien delettant tal-festa, ma tal-festa tiegħu ħażebbuġ kien fil-kumitat ma kienx joqgħod jiġri. Issa, jien ġej dilettant. Dilettant iktar. Jien mort anka l-Italja biex nara l-festi tem u da. Similità u ġbira. Imma hemm ħafna differenzi ta'. Issa mbagħad. Ġielen raħħom hekk ngħid ara daw bħal Malta. Issa jien għandi teorija kif ġejtek għax jien twelid f'Settembru. Mela jien twelid fl-aħħar tal-istaġun tal-festi. Missieri kien idoq mal-King Zone. U l-King Zone kienet imqabda ħafna, ġifieri kienu jduru ħafna festi. U ħabba li jom missieri kienu għadhom kemm jiżżewġu inti tafin taw. Fejmur il-raġel tmur il-mara u jien konġu ommi allura katuba storbju mortali. Għara jien il-mara tgħidli meta jkolli burdata kara. Tgħidli ejja ġbi ħammuru festa kif nara l-fustuni u dawn kun fl-ambjent tal-festa jaddejlek illi. Imma hemmhekk jien meta kont f'ġu f'ommi. Jien mhux il-fetu jkun jisma' lej l-axħar jena għamilt minn Ġunju sa' Settembru ħlif mortali. Festa. Allora dak l-ambjent tiegħi uħreċt malli kont nara l-missieri qed jaqbad jilbes l-uniformi, l-missieri ma kienx idoq id-dar, ma kienx jistudja. Assja. U kien idoqlok biċċa mosga bla żball mill-ewwel, kellu il-prima vista. Għal-minu intis fil-banda kienu jgħidu l-affaxxinant. Jew diffiċli biex taqbad. Jarmalek il-klarinet, t-teħbit ċamosga ktibta inti ġifiri għadu mara u baħat. Jgħabat id-doqilek bla-żball. Astja. Għara, kienu jqabduh missieri. Kienu kollhom konċerti tal-banda, u jkun hemm is-solista tal-post jgħidlu isma' għandek sal-lejliet meta nagħmlu qoddim in-nies sal-aħħar konċert. Jekk ma ġibiex sewwa, ngħid il-ħadd ieħor. U jekk ma kienx iġiba sewwa kien iċempel il-missieri jgħidlu isma' għadha għandna konċert u mbagħad nhar is-sibt ħandoqqu da il-Manuel. Ejwa, kien imgħu idoqqa fir-rehearsal, idoqqa bla żball u idoqqa qoddim in-nies. Imma missieri mużga, festi, meta kien żgħir kienu ħobbhom imma mbagħad jeħreġ tindoq l-orgni, ndoqni pen ndura mpinġi u nagħmel il-bandalori u l-bnadar u naħdem in-nar, għamilt biċċa xogħli. U x'ġalek titlaq mill. Issa. Meta kont il-konvent dak qisu ta' 16 qed jien x'ħan nagħmel bħajti. U rajt ktieb ta' Santa Teresa kienet Karmelitana storja ta' ruħ. U għaġobni. Santa Teresa Davola? Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Le, dik Santa Teresa oħra. Ġobni, insomma, kontattijajt il-Karmelitani, bdejt immur il-events u hekk għamilt sentej, u ta' 18 tħalt il-konvent. Dik kienet it-triq li għażilt, u fimni, dejjem kont nkun il-Knisja u dak iż-żmien kont nisma' aktar qoddis milli nismallu. U ejsa dik kienet it-triq naturali. Kont mistħi ħafna. Għalien il-konvent is-sentej li għamilt hemm bħala esperjenza
Wara li mbagħad iltqajt mal-mara tiegħi u hekk kien ngħidilha dok laqwa żmien ta' ħajti u kienet tieħu għalija. Għax kien żmien fej għalkemm konna l-ballota u hekk imma l-konvent kien hemm serenità kbira, konna grupp sabiħ ħafna ta' konna xi 9 fil-proċess biex ħansejru patrijiet. Fil-grupp tas-sena tiegħi konna 3 u konna dejjem konna grupp żgħażagħ u hekk nivventaw Praspar U kollha baqgħu ġifieri. Wieħed baqa'. Wieħed baqa'. Wieħed baqa'. Minn tal-grupp illi konna aħna minn daw id-9. Ifhimni jien ir-raġuni tiegħi l-għala ma bqajtx. Konti qed tajjeb ħafna. U dik ir-raġuni. Ta' bħal meta tkun f'relazzjoni ma tfajla. U tgħid strina nieħu pjaċir magħha qegħdejjek u titħaq imma ma tarax triq il-qoddim, ma tgħidx isma' magħha di ħanagħmel familja hawnhekk. Isek ħatibqa' ħbieb. U hekk kent nara, ma kienx nara futur jien personalment. U min kien jħossibna u hekk għalli ħalli s-sajf tipo jgħaddi u hekk ara kif da. U wara jekk għax inti ovvjament anke meta tkun f'relazzjoni ġieli tgħid strina qabżitli u da u ġieli tgħid imnalla qiegħed hawn. U tajt ċans hekk imma qisu dak il-feeling illi kont komdu ħafna kont tajjeb ħafna. Qisu ma bdejtx nara futur. Għatta hawnhekk hemm mhux posti tipo. U tlaqt ġifieri mhux ġejt kontra knisja jew dajja ma bqajtx inkellem anzi bqajt ħbib magħhom u hekk u Bqajt tal-itlant tal-festi. Le, dak minn dejjem u anke hemmhekk il-kunvent ġifieri. Fej konna l-ballota malli saru jafu bija tal-festa qallu daħal fra ġdejta edo u x'jismu kien tumurnejnhom jarmaw u sabu ħodalhom insomma. Qabel ma nagħlqu xtaqt insaqsik ħaġa. Ġieli kont preżenti waqt xi eżorċiżmu. Le. Jew hekk? Qatt. Qatt. Ifhimni, naf min kien preżenti. Tipprepara ruħek għall-eżorċiżmu. Infatti Mark Mallija qallek illi da. Kienu daħlu l-apparat biex jirrekordja ma hu ma daħalx. Biex tidħol għall-eżorċiżmu għand tkun preparat. Tkun preparat mhux fiżikament, l-iktar spiritualment. Per eżempju dal-films ta' eżorċiżmu, speċjalment l-ħareġ l-aħħar wieħed. Xitan jibda jiċċallenġjak anke bidnu bit-tiegħek. Issa, għax inti l-ewwel semmejt iqrar u qed taruwa naqra fani li tikxef sormok mal-qassis. Mela da entità ħataf bniedem persuna. Kien jaf bid-nubiet, ikun jaf bid-nubiet ta' dik il-persuna li ma qerreċ. Ikun jaf, mhux bid-nubiet, ikun jaf f'dak li jkollok fuq is-subconscious u li taf li għamilt ħażin. Mhux nubiet jekk kienu ħażin. Għalhekk imma ikun jaf, mhux għax Mela, id-dnub, inti tagħmlu dnub. In-nies jgħidulok dnib timminti fis-subconscious tiegħek. Hemm xi ħaġa fil-kuxjenza li ma sewwejtix, jew ma għamiltix tajba, fimt jew ma pattejtx għaliha. Fimt jew ma ħallast ta' sara li għamilt. Fimta? allura jsemmejlek dawk. Isemmilek dawk. Ma allura mbagħad kif ma jsemmix dak li qerrejt. Għax inti meta tqer. Għax inti meta tqer ħanejlek, meta tqer taħseb li xtrajt biljett għax qerrejt. Allura inti straħt. Għettu nħejta minn fuq id-dini. Issa knisja mhux hekk tgħid, knisja tgħid. Inti meta tqer il-kelma propja tal-qrarija jħollok minn dnubietek. Issa jħollok minn xi ħaġa li inti intrabat magħha meta għamilt id-dnub, meta għamilt xi ħaġa ħażina. Jħollok mentalment, għax mhux ħatibqa' tewdem fuqha, il-ħaġa li għamilt ħażina, tgħidha straħt. Le ġieli tibqa' tewdem fuqha. Ma nafx, ma tkunx bnib biżejjed. Indimt biżejjed. Indimt biżejjed. Jista' jkun. Le, ma li qed ngħidlek da entità li jaħtaf persuna u jsemmilek daw l-affarijiet fis-subconscious tiegħek. Jiena asmani mhux biksu ħaġni hawnhekk ta'.
Jien kieku jkolli nkun naf xi ħadd li huwa vera possedut. Naqbad serji ta' domandi men. U nsaqsihom lix-xitan, nara xemm. Ħatej li tal-imġiena no dawek. Le, għana nagħmela kieku nsaqsih id-domandi kollha li hemm bżonn. Jien jaffaxxinani ħafna pereżempju il-Codex Gigas, dak il-ktib kbir li nkiteb minn patri għax għamel xi dnub u kien qalulu li tikteb xi ħaġa dan u tiġi liberat. U kiteb dal-ktib tax-xitan kollu. Blajnuna tax-xitan. Imma x-xitan x'inhu mbagħad tajjeb ħażin x'ikun da. Allura. Aħna nemnu li hu l-iktar ħażin possibbli. Forsi mhux daqshekk ħażin. Ma ifimni. U n-numru tax-xitan, pereżempju 666, issa n-numru perfett 777. Darba wieħed Patrick inqalli. Issa niftakara. Darba minnhom meta kien tiegħed il-konvent kien hemm Patriċieħ. Għalli isma' law ħanejdlek inti. Qedlu għedli. Għalli ara ma taħsibx li ħadd tidħolaw il-konvent ġifieri biex teħles mid-demonji li hemm barra, għalli x'id-demonji taw ġew. Għar minn ta' barra. Bqajt, ma dux rid jgħid bija d-demonji taw ġew għar minn ta' barra. U għetlu x'tgħid bija għalli ħanejdlek, għalli għax inti. Ix-xitan dejjem jipprova iġibek lejh. Allura jekk inti tkun versalju faċli, jien naf pereżempju jekk da jgħaddi xi ħadd meħdejh u joqtu, da ħajaqbad jiġġieled, ma allura jgħaddilek xi ħadd meħdejk u joqtok inti taqbad ġlieda. Imma jekk inti iktar tkun jien naf qed tipprova biex tgħix ħajja tajba, ix-xitan ħajattakkak. U hemm qisu livelli, xitan mhux wieħed hemm diversi. Wieħed għar mill-ieħor pereżempju, allura inti jkollok mhux iż-żgħar, ikollok naqra ikbar, fimt? Jekk inti ġieli tgħid isma' ħanipprova nagħmel it-tajjeb. U iktar ma tipprova tagħmel it-tajjeb xi kultant iktar tara kellex ġej bil-kontra. Kien hemm qassisin li ġew posseduti wkoll. Ma Padre Pio pereżempju kien isawtu x-xitan. Imma kien hemm ieħor dak li ħadem il-film The Right fuqu. Dak ukoll kien ġie possedut mix-xitan. Kien wieħed mill-iktar eżorċisti li qala xjaten. Nistra? Imma kif naraħħa jiena daw l-entitajiet suppost mhux iddiżinjati li ma jweġġawx in-nies. Imma biex joħolqu l-biża' fost in-nies u biex ġaluk temmen fix-xitan. Issa jiena nemmen xi ħaġa oħra, forsi jien naf daħal xi ħaġa xi entità imma mhux ix-xitan, fem? Dik problema, u x-xitan ma kienx jitkellem kif jgħidu. Ix-xitan qabel tippreċedi l-lingwa. Ejwa, ma ma jgħidu li meta jkun hemm possessjoni jitkellem jew bl-Aramajk jew bil-Latin. Imma da qabel kif da l-lingwa tal-bniedem. Ejwa, ma mhix il-lingwa tagħhom. Le, fis-sens, jekk mhux ħajitkellem b'lingwa li nifhmuha. Date. Le, mhux ħajkun effettiv, fimt? Ma le, suppost għandu joħloq xorta biżaw. Le, ifhimni jien pereżempju. Jekk tisma' xi ħadd jitkellem l-Ebrajk u mbagħad tisma' xi ħadd jitkellem l-istess ta' ma taqbadx tarf men. Le. Tibda taħseb li qed jitkellem l-Amarajk imma għax dawk għandhom ċertu letters ma jħossuhomx x'kienu bħalissa. Ma anki meta ma tifhimhom sewwa. Il-Malti. Mhux hekk. Le, differenti. Jiġifieri ma tistax tgħid il-punt tiegħi huwa li jekk jitkellem b'lingwa li ħadd ma jifhimha. Alright, ħajkun hemm beża, ma mhux ħajkun daqshekk effettiv. Kieku kien daqshekk hemm b'saħħtu, ma naħsibx li kellu għalfejn juża vokali. Ibda biex. Naħseb kieku kellu juża telepatija. Għax il-messaġġ ma jasalx. Xorta mhux ħajasal, il-midja jitkellem bla marajka u jien kif ħanifmu da, għandi xorti nifhem il-Malti kultant. Da kif ħatifmu? Le, ma dejjem hekk jgħidu anke t-talb illi jsir mill-eżorċista kollu bil-Latin ikun.
Indi stramba li, daw affari daw domandi l-għat nsaqsi li l-nifsim dan jitemma da kif jaf dil-lingwa, kif ħaj komunika maċħat meta dil-lingwa spiċċat kważi, għasħat ma jitkellem. L-lingwa biss tiġi titkelma ejso mux mitkelma, insomma, ektar. Ma għadix lingwa li, enti meta l-lingwa titkellema, ma żmien tibqa tiżviluppa, l-Latin waqaf. Għax il-Latin ħadd ma jitkellmu. U tisimaw f'xi funzjonijiet per eżempju fil-festa jew tmur tisma' qudiesa bil-Latin. Ma tkunx tafx il-loss qed jgħid. Le tkun tafx qed jgħid. Jien ma nkun naf xejn qed jgħid. Le. Ifhimni jien inkun naf x'qed jgħid. Per eżempju l-missierna bil-Latin naf il-klim tal-missierna bil-Malti u nafu bil-Latin. Jien ma nafhomx daw. Tafhom int. L-unika ħaġa li naf jien bil-Latin in absenzja lute tenebre vittorum. Dik bisnaf. Ġifieri, jekk ma jkunx hemm id-dawl. In absence of light. Id-lam jirbaħ. Prevails. Dik l-unika ħaġa li naf, ġifieri. Le, ma dik tafa, issa ħadd ma ħajna ħejjelek. Issa jekk titgħallem frażijiet oħra, pereżempju bħal Glorja jew il-Kirja jew hekk. Dawk ħadd titgħallimhom, ħadd ma jnaħ. Kont naf oħra tamma mhux tajjeb ngħiduha. Le, ma fis-sens illi jekk irid ikun hemm il-willu hekk jekk titgħallem ma titgħallem bħal killex. Titgħallem żgur. Nirringrazzjak Brian. Grazzi tal-istedina tagħna. Thank you ħafna. Grazzi.